Xavier Balzan, Mark Sultana u Moira Delija, l-uċuħ ewlenin tal-kampanja SHout, kienu l-ewwel nies li ammettew ir-riżultat ta' dan ir-referendum. Fil-waqt li ringrazzjaw lil dawk kollha li taw is-sapport lill-kampanja SHout, minnu fih irrikonoxxew u sostnew li jirrispettaw ir-rebħa tal-IVA. It-temi ambjentali huma importanti, il-ħarsin tal-safar jibqgħu importanti, imma jibqa' l-fatt li l-verdett tal-poplu huwa dak li hu. Minkejja rebħa tal-IVA innutaw kif kienu ħafna dawk li bil-vot tagħhom bagħtu messaġġ favur l-ambjent. Jibqa' l-fatt li hemm ħafna nies li bagħtu messaġġ ċar lil min imexxi daw il-pajjiż tagħna li jisma' għatu każ ukoll l-ambjent naturali tagħna. U allura jagħmlilna wkoll b'ċertu mod, b'ċertu dieqa, però anke ħafna kuraġġ għaliex l-NGOs li qed jaħdmu f'Malta qed jaħdmu għal ħafna ġid. Għaldaqstant, meta mistoqsin jekk din hijiex telfa l-ambjentalisti, qalu li anzi jemmnu li t-temi ambjentali se jiżdiedu u mhux jonqsu. Jekk naħsbu li t-temi ambjentali jistgħu jiġu ignorati mill-klassi politika, qed jagħmlu żball. Qed jagħmlu żball kbir. F'kumment separat staqsejna lil Romina Tolu, attivista ta' SHout u BirdLife, se tkun it-triq il qudiem. Nosservaw u nkomplu nagħmlu il-pressure fuq il-gvern biex ikun hemm il-monitoring tajjeb tal-ALE tal-Pulizija fil-kampanja. Sostniet għaldaqstant li ħidmet il-BirdLife se tkompli bħal dejjem u issa temmen il-kaċċaturi wkoll jafu li jridu jkunu attenti għaliex in-nies jimpurtom dwar dak li jiġri fl-ambjent Malti.